tiftaħ l-ewwel edizzjoni tal-Gozo Business Expo. Din il-fira qed tikkumplimenta l-viżjoni tal-Gvern li qed jaħdem biex għawdex ikun mutur ekonomiku fit-tkabbir li qed jesperjenza pajjiżna. Din il-fira nfetħet uffiċjalment mill-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana. Hija rrimarkat li l-Ministeru għandu rwol importanti li jixpruna l-investiment u jwitt it-triq biex aktar aziendi jistabbilixxu l-opera tagħhom f'Għawdex. Għall-ewwel darba f'Għawdex qed norganizzaw il-Gozo Business Expo kif ukoll il-Gozo Business Awards fejn l-idea wara dawn l-inizjattivi huwa li nippromovu lill-Għawdex bħala destinazzjoni wkoll kummerċjali. Din il-fira qed toffri esperjenza unika għall-intrapriżi żgħar u medji biex flimkien taħt saqaf wieħed jaqsmu l-esperjenzi tagħhom. Il-Ministru Caruana spjegat li bl-inizjattivi ġodda li adotta l-Gvern attira industri li qabel ma kinux jaraw Għawdex bħala alternattiva oħra. Matul dawn l-aħħar xhur ukoll investejna bisħieħ ukoll mhux biss f'żoni kummerċjali imma wkoll f'diversi pakketti finanzjari u inċentivi fiskali biex ukoll ikun hemm ingaġġ ta' ħaddiema u investiment fir-riżors uman, però wkoll investiment massiċ fejn tidħol il-konnettività u kif ukoll anke noħol u mezzi kif il-komunità kummerċjali tkun tista' tamplifika wkoll l-opera tagħha ġewwa Għawdex. Fl-aħħar nett, il-Ministru għal-Għawdex qalet li qed jiġu indirizzati l-isfidi tal-konnettività bejn Malta u Għawdex fuq diversi binarji, fosthom is-servizz tal-helikopter. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.